L-Awċin huma fil-qalba tal-politika tal-Partit Laburista u fit-tfassil tal-ħidma tal-Gvern. Dan kien il-messaġġ tal-kandidat għal kariga ta' mexxej Laburista Roberta Bela meta fit-tmiem il-ġimgħa għamel żjara fil-Gżira Awċija u ltaqa' ma' folla sabiħa ta' nies li taw merħba lill-Prim Ministru Joseph Muscat f'Tasannat. Dr. Bela qal li l-Partit Laburista kellu viżjoni ċara li beda jwettaqha fl-2013 u li se nkomplu nibnu fuqha sabiex il-Partit Laburista ikompli jikseb il-maġġoranza f'Għawdex. Qal li Għawdex huwa mudell ċar tas-suċċess ta' dan il-Gvern u qal li l-hemm ġdid f'Għawdex, l-Iskola Medika ta' Barts, il-Gozo Innovation Hub fix-Xewkija u l-investiment b'saħħtu fl-infrastruttura huma prova ta' kemm il-Partit Laburista jagħti importanza lill-Gżira Awċija. Fil-laqgħat li kelli ma' ħafna familji u negozji Awċin, iddiskutejna l-viżjoni tagħna għal Għawdex tal-lum u Għawdex ta' għada. Il-koll qbilna li Għawdex għandu jkun priorità fit-tfassil tal-politika ekonomika tal-Gżejjer Maltin. Jiena naqbel ma' din il-politika, naqbel illi Għawdex għandu jkun fuq quddiem nett fit-tkabbir tal-ekonomija ta' Malta u ta' Għawdex. Dr. Bela qal li jekk jingħata l-fiduċja tal-membri tal-Partit Laburista fil-kariga ta' Prim Ministru se jara li jitwettaq il-proġett tal-link permanenti bejn iż-żewġ gżejjer, proġett li se jtejjeb ħajjet l-Awċin li jkollhom jivvjaġġaw ta' kuljum lejn Malta. Roberta Bela qal li huwa enerġetiku sabiex flimkien inkomplu naħdmu għal aktar suċċessi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.